Wara li l-MUT ħabbret azzjonijiet industrijali fl-iskejjel tal-Istatu tal-Knisja, il-Ministru Clifton Grima qal li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet mal-Union. Fis-qarrija li ħarġet il-ġimgħa filgħodu l-MUT qalet li l-Partit Laburista kiser il-wiegħda li jagħmel fil-manifest elettorali, speċifikament proposta numru 251 li tajt li l-ftehim settorjali u dak kollettiv ikunu waslu biex jiċċeddu se jkun hemm titjib sinifikanti ieħor fil-pagi tal-edukaturi f'din il-leġislazzjoni. Iżda jidher l-Ministru Clifton Grima qed jgħix f'dinja oħra, dan hekk kif waqt kummenti mal-ġurnalisti, Clifton Grima qal li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet. How high of a salary increase is the government proposing to educators? Graham Sanson of the UP is saying it's 2 or 3%. Is this correct? And if so, aren't teachers right to be striking? Eżif mela, rigward iż-żieda dik diskussjonijiet għaddejjin propju mal-Union. Meta mistoqsi dwar kemm se tkun iż-żieda fil-pagi tal-edukaturi, Clifton Grima qal biċ-ċar li ma jridx jagħti figuri. M'iniex ħantik figura xejn tistaqsini fuqha, mhuwiex il-post, mhuwiex etiku. Dan apparti l-fatt li waqt il-kummenti Clifton Grima qal li ma jaqbilx mal-aġir tal-MUT hekk kif dawn id-diskussjonijiet għadhom għaddejjin. Ma jfissirx li jien naqbel mad-deċiżjoni illi ħadet. Intant aktar tard matul il-jum Net News tkellem mal-President tal-MUT Marco Bonnici li kkonferma li sasijat wara li ħabbru li se jieħdu azzjonijiet industrijali, il-Ministru Clifton Grima ma għamel l-ebda kuntatt mal-Union.